Li qed nistaqsik huwa f'daw 11 sena rajt tibdila fit-trends. Nemmen li żgħażagħ din isaqsu iktar. U żgħażagħ meta tihom spazju ħajsaqsu ħajifmu. Ġien niftakar meta kellna dal-exercise fejn għandek grades sħiħa bejn 100-150 ruħ. U ntella dal-slides fejn ngħid issa kulħadd jaħdem ar-rasu, tajjeb, u taħsbu kif ir-relazzjoni tommok u ta' missierek jew tal-ġenituri tiegħek taffettwa lilek u x'effett għandha fuq kif tħares li s-sess oppost jew l-istess. U kif taħdem, kif il-sħabek ħajaffettwawk. Huwa moment ta' ħsieb. Nagħmilha mal-14-15-year-olds, moment ta' ħsieb kulħadd individwali. U meta għamiltu l-ewwel darba kien hemm min qal li t-tfal għadhom ma waslux sem, ma jafux jirriflettu to that level, fimt? S'issa kull meta għamilniha. Silenzju kbir u mir-reactions ta' tfal u mid-diskussjoni toħroġ wara. Tinduna li l-maġġoranza tagħhom jistgħu jifhmu li l-fatt li hom imissieħin kollu jiġġieldu. Jiena nibża nidħol f'relazzjoni, għax għalija relazzjoni eterna u dik tqannet missieri bil-fors u jixrob u jdaħħaq in-nies kull fejn imorru, allura jien ma rridx nirriskja li nitqanna b'xi ħadd. Waqt li forsi kieku titilqu jien qed nitgħallem u tiltaqa' ma' xi ħadd ieħor li jkun iktar kuntenta. Hemmhekk jista' jkun qed nitgħallem jiena li mhux kull raġel huwa l-istess. U hemm relazzjonijiet li huma jagħmluk kuntent u hemm relazzjonijiet li jagħmluk imdejjaq. Xi mhux bil-fors kull separazzjoni tagħmel effett ħażin fuq it-tfal. Jiena mistoqsija tiegħi hija kif dawn l-għalliema li qalulek isma' tfal m'għadhom ma waslux hemm. Kif il-Madonna taf li ma waslux sem jekk qatt ma tajthom l-opportunità li jsibu li jkollhom ftit silenzju li tihom mistoqsija vera tajba għax intkoll il-mistoqsija hija kollox hija l-qafas minn hemmhekk irid jitlaq il-ħsieb. Tihom il-mistoqsija vera tajba li tolqot il-musmar fuq rasu u minn hemmhekk jiskatta proċess ta' ħsieb li ħajmaturhom. Those are life-changing moments. Jiena meta kont qed nagħmel kors università konna morna nosservaw xi lezzjonijiet l-Ingilterra. U niftakar nidħol f'dik klassi. Forsi kien hemm 15-il tifel u tifla. U l-għallim qal beda jiddiskuti magħhom suġġett, tefa' suġġett fuq il-mejda u għabdu jiddiskutuh. U jekk jgħidlek, bħal meta nagħmluh jekk tagħmel argument isiblek argument kontra, toħloq diskussjoni. U għalet l-suġġettu da, għalli philosophy for kids. Beautiful, mate. Wow. Li da qed jitgħallem jiddiskuti, qed jitgħallem jargumenta l-punt tiegħu imma fl-istess jagħti ċans li ħadd jitkelem. Tal-ġennu, da qed nitkellmu kelli 22 jiġifieri ilu 15 sena. 15 sena ilu, fim? Kienu jagħmlu da affarijiet. U t-tfal kien kellhom? 13, 14. U it-tfal kienu jkunu parteċipi fiha kienu tiċċajta. Niftakar kienu tkellmu fuq xi għax niftakarha fuq kopja li kienet iġiblu tfal biex joqtluhom. Kienet storja vera li ġat l-Ingilterra dak iż-żmien għandu jkun jew ftit qabel. Imma dan dunaw li meta tfal qegħdin fikċina tjaraw l-aħbarijiet semawh. Allura nista' ħallihom jisimgħu dik il-minuta u nofs u bat jivvintaw sorjaġu magħhom. Jien kan nista' bħala ġenitur bħala għalliem. Indur li għamedhom x'taħsbu. Kif tħossukom dwar di? U hemmhekk qed jitgħallmu. Din istess ħaġa bħal meta fhem kien hemm il-persuna li rebħet il-Eurovision u kienet bil-leħja imma tippreżentawha bħala femminili. L-Iżrael ma niftakar li f'daw it-talks ikun nagħmlu għall-ġenituri għax it-talks nagħmluhom għall-ġenituri, għall-għalliema u mbagħad tfal. Għalfejn biex meta l-ħaġa inserħu ras il-ġenituri, għax problema kultant hija li jekk ħajġu kemm fuq is-sess mill-għada it-tifla tiegħi ħad il-bess minn iskertu tinżel toħqoq. Li forsi ma jkomx l-istess value structure intu huma u forsi tbeżżaq. Imma anke l-idea li jekk nitkellmu fuq is-sess. L-għada it-tifla u t-tifel ħajintefgħu għax-xalar u għall-sess bla doċċ għax jisantajnihom permess. Meta riċerka turi bis-saħħa qawwija li meta hemm edukazzjoni sesswali tajba, iż-żgħażagħ jażlu li jkunu attivi iktar tard. Mhux waħda u tnejn. X'jikkostitwixxi edukazzjoni sesswali tajba? L-attitudni tal-għalliema. Riċerka turi li l-attitudni tal-għalliem ta' meta jippreżenta, ta' meta jitkellem, meta jitkellem mod apert.
mhux qed jikdeb. Mhux qed jagħti nofs l-istorja biex inbeżżaw. Tajjeb. U qed jagħti r-riżorsi tajbin, ġifieri jekk qed titkellem fuq xi ħaġa, titkellem fuq ħaġa riċerkata, mhux xi ħaġa li jiena mrobbi l-istess jinnaf anali mhux naturali, mela allura nallima, qed tifhem, meta hemm riċerka f'dak li qed nagħlem. Dak eżempju ħażin kien. Għax ma tfahmet kelmu għal Fis-sessa. Dak kien hemm eżempju. Issa nfatt intlesser konsejjer issa. Xi kostitwixxi. Ejbi, da, l-attitudni tal-għallim u r-riżorsi u li l-attitudni tal-għallim mbagħad ovvjament toħloq spazju fejn jistgħu jisaqsu b'mod naturali u b'mod mingħajr mistħija, mingħajr ħafna daħk. Dik tagħmel differenza kbira. U naħseb jiena apparti li rrid inżewweġ magħha li peress li inti tara nies fil-klinika wkoll naħseb inti għandek kapaċità kbira li tiffaċilita konverzazzjonijiet li tgħin il dak li jkun jgħid dak li għandu bżonn, jgħid bl-aqwa mod li jista' jgħidu u dik naħseb ara x'valur għandha Madonna kemm għandna bżonn numru dawn l-affarijiet f'Malta. Ara x'inti qed toħloq ukoll mhux mal-individwu biss, imma mal-bqija ta' sħabu. Jiġifieri inti daqqa waħda qollejt il-livell ta' taħdita bejn daw in-nies. U forsi llum ma rnexxilix nitkellem bħal ċali jew whatever, imma tallimt minn ċali kif jasminu. U forsi għada pitada jibda jkollu l-kuraġġ nibda ngħid dawn l-affarijiet. Mhux hekk biss meta jiena qed ngħid eżempju għax in-nies idumu jagħmlu sess. Is-soltu bej 5 u 6 minuti u nofs. Ġimin jedikom għamilt lejsi ħaddej, speċjalment l-età tagħkom. Tibu l-xitja. U tara żgħażagħ, ħarsu li xi ħadd. U hemmhekk taf imma li dak il-persuna ġibtu in check. Mhux biex tibbulija jew biex tiksru, imma in-nies issa din jikkwexxinjaw. Ma da vera. Biex ma joħloqx ideali fit-tizzi li jiena ħames snin qas. Kulħadd jikkumpara miegħu u mbagħad kulħadd jemm minnhom u 10 snin wara għandhom problema bl-erezzjoni għax dak iż-żmien kienu jisimgħu hekk u jien biss m'għandhomx daqshekk.